Il-flessibilità huwa l-prinċipju li fuqu kien imfassal kors ġdid fl-Arti u x-Xjenzi Liberali fl-Università ta' Malta, programm li jagħti opportunità lil dawk li qatt ma kellhom iċ-ċans jitħarġu f'xi kors li toffri l-Università minħabba raġunijiet varji. Iltqajna mad-direttur taċ-Ċentru għall-Arti x-Xjenzi Liberali, Dr. Gian Paul De Luca. M'hemmx programm ta' studji li huwa fiss li inti trid issegwi bil-fors, però skont l-interessi, skont il-bżonnijiet li jkollok inti tista' tagħżel dawk is-suġġetti u tikkombinhom flimkien biex tfassal il-programm tal-istudju tiegħek. L-istudent jista' jikseb kwalifiki rikonoxxuti u dan f'livelli differenti. Illum inti taqqat ċertu ammont, numru ta' punti biex niftehmu, tista' issarraf dawk il-korsijiet li tkun għamilt f'ċertifikat universitarju jekk tkompli għaddej f'diploma, f'higher diploma u jekk tilħaq l-ammont massimu tista' tikseb il-baċellerat. Għalkemm dan il-programm m'għandux eżamijiet bħal korsijiet universitarji oħra, l-applikanti xorta jridu jgħaddu minn forma ta' assessjar ta' ċertu serjetà. Għal dan il-programm għażilna li ma jkunx hemm eżamijiet ta' satejn biex niftehmu fejn dak li jkun irid jistudja l-eżami jpoġġi bil-qiegħda għal satejn u jikteb essay, però biex anki l-esperjenza ta' tagħlim tkun waħda iktar imżewqa, kull kors ħajkun jinvolvi appuntu assessjar b'assignment jew coursework. Biex il-programm iżid mal-inċentiv tal-flessibilità, l-applikant se jingħata l-possibilità li jagħżel liema suġġetti jrid. Uħud mis-suġġetti offruti għal din is-sena huma l-istorja, ir-riżors uman, il-fotografija u l-psikoloġija fost oħrajn. Dawk interessati jistgħu japplikaw online sa 2-15 ta' Settembru.